L-impenn tal-Gvern li jikseb rikonoxximent mill-UNESCO għal-Festi Maltin huwa wieħed serju. Il-Kumitat maħtur apposta għaddej b'konsultazzjoni wiesa qabel ipoġġi l-każ tiegħu dwar kif il-festi huma parti importanti mill-identità tagħna u għalhekk għandhom jiffurmaw parti mill-wirt intanġibbli Malti. Is-sibt filgħodu kien organizzat seminar għal dan il-għan u d-deputat Godfrey Farrugia li jmexxi dan il-kumitat fisser kif din mhijiex konsultazzjoni iżolata. Aħna kellna diversi konsultazzjonijiet, intqajna kważi kull ġimgħa minn dak narlaw, konsultazzjonijiet ma' nies li jħobbu l-festi, ma' nies li huma akademiċi, ma' nies li anke forsi jaraw l-festi blenti differenti. Iddeċidejna li anke noħolqu dil-konferenza ta' diskussjoni fejn b'mod proattiv anke naqsmu l-idejat ta' 15-il kelliem f'din il-konferenza. Preżenti għal din il-konsultazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici li spjega l-ħsieb tal-Gvern wara din l-inizjattiva. Kien spjegat ukoll li jekk il-Festi Maltin jiksbu dan ir-rikonoxximent ikun hemm diversi benefiċċji. M'hemmx dubju dan ir-rikonoxximent bħalma ħaduh pajjiżi oħrajn jgħin il-pajjiżna anke mill-aspett turistiku u jgħin il-pajjiżna anke mill-aspett kummerċjali, imma aktar minn hekk jagħtina dik l-identità li fejn meta aħna ħarsu bħala ġens, meta ħarsu lejn il-festa mill-aspett kulturali, il-festa tkun xi ħaġa li tiddistingwina bħala Maltin.